Fil-katakezi tagħna llum maħbubin tiegħi, jekk nixtieq inkompli nitkellem magħkom dwar il-bruda spiritwali. Infakkarkom ftit il-mixja li għamilna sa issa f'daw l-aħħar katakeżijiet. Tlaqna minn silta tal-Apokalissi xejt l-Anġlu lill-Knisja tal-Odiċija, messaġġ minn Ġesu u l-Ispiritu Santu meta jgħidilha kelma li hija ebsa anka għalina. Jiena naf l-opri tiegħek u naf li la inti kiesaħ u lanqas sħun, mhux li kont jew kiesaħ jew sħun. U hekk la darba inti biret u la sħun la lanqas kiesaħ, jien se nobsqok minn ġo ħalqi. Kelma ibsa ħafna. Meta aħna naqgħu fil-bruda l-mulej jobżoqna minn ġo ħalqu xiġifieri ma jkunniex aktar relazzjoni miegħu. Il-bruda biex ngħidu hekk iddaħħalna f'din is-sitwazzjoni fejn min għalina qegħdin falla u ma nkunux falla. Eżisti din il-bruda hija waħda mill-affarijiet li l-Knisja lum il-ġurnata għandha. Meta hemm il-bruda spiritwali m'hemmx in-nar. Ġesu qal jiena nar ġejt inqabbad u kemm nixtieq li tiġi qabad. Meta hemm il-bruda spiritwali m'hemmx ir-radikalità tal-ħajja nisranija, m'hemmx passjoni ta' mħabba għal Ġesu, m'hemmx kumpassjoni għal bniedem li għadu ma rafx il-Ġesu. Nintelqu kollox jgħaddi xejn mhu xejn fil-Knisja stess qed ngħidan. Ma rridx nirrepeti dak li qed fil-katekeżijiet ta' qabel wieħed jipprova jismagħhom jerġa'. Però biex nurikom f'xi kuntant f'liema sitwazzjoni gravi allarmanti li nsabu fiha u l-bruda nidrawha. Nidrawha jgħaddu snin u neħtlu fiha u di tista' taħkem il-kulħadd eżisti assisin, patrijiet, sorrijiet, lajċ impenjati fil-Knisja l-kulħadd. F'dak katekeżijiet rajna x'inhuma l-karatteristiċi ta' persuna li hija birda. Rajna x'inhija l-bruda spiritwali eżatt. Rajna x'inhuma l-kawżi tal-bruda spiritwali. U llum nixtieq nibda nipproponilkom eżistijej kif aħna nistgħu noħorġu minn din il-bruda spiritwali. Ċertament hija mixja, għalkemm il-mulej jagħtina il-grazzja huwa anka instantanja biex ngħid hekk, imma normalment Alla jħejjil qalb tal-bniedem u l-bniedem irid jagħmel parti tiegħu biex aħna ninfetħu l-grazzja ta' Alla illi jerġa' iqabbad dan in-nar fil-qalb tagħna. Hija xi ħaġa li għandna bżonna. U nixtieq hekk dan li ħanejt kif nistgħu noħorġu mill-bruda spiritwali ngħidu b'ħafna kuraġġ, ħabib tiegħi. Għax aħna il-kelma ta' Alla, Ġesu, il-Knisja, mhix hemmhekk biex tikkundannana meta aħna ninqabdu f'xi dnub xi żball fil-bruda. Ma propju Ġesu huwa l-way out biex ngħid hekk minn dawn l-affarijiet kollha li aħna nsibu ruħna fihom. Allura l-aħħar kelma tagħna qatt ma hija kundanna. Kieku ma tkunx mill-Ispirtu ta' Alla. Imma l-aħħar kelma hija dejjem it-tama aħna bħala nsara ħbib tiegħi. U allura din il-kelma anke jiena stess waqt naf li ġien ikun jiebes fil-klim tiegħi biex ngħinha lil xulxin u l-wieħed jinrealizzaw il-qagħda tagħna, imma dik mhix l-aħħar kelma. L-aħħar kelma hija ħnina Alla li tipprova toħroġna minn dan kollu u nixtieq nurikom li huwa possibbli noħorġu mill-bruda spiritwali darba minnhom fix-xitwa. Konna hekk esperjenza ma ninsejjiex jiena u patri ieħor li konna qegħdin nitolbu flimkien ħdejn il-fireplace, għandna fireplace żgħir fil-kunvent u qed nitolbu ftit ħdejh, nitolbu l-għasar u r-rużarju, etc. U kemm minnhom dar fireplace kważi jintefa'. Waqqafna tikka talb u dan il-fader kull ma għamel illi reġa' tefa' xi ftit skuk u għalaq il-biba. Kif għalaqa, pum, reġa' qabad in-nar. In-nar li kien jidher li qed jintefa'. U aħna drabi jekk nista' nkunu nar li donnu qed jintefa' però jista' jerġa' jaqbad eżistijaj. U llum ħanejdilkom ftit daw l-ftit affarijiet, 5 affarijiet, forsi ma nistuhomx kollha f'daqqa, illi in-nar jista' jerġa' jaqbad fil-qalb tagħna. Ġifieri hi possibbli maħbubin tiegħi. L-ewwel ħaġa hija li nisimgħu l-kelma ta' Alla, mhux biss li nisimgħu l-kelma ta' Alla, jiġifieri naqraw il-Bibja, dik ukoll. Tajjeb, u hija ħafna importanti x'ħafna minna aħna ma naqrawx il-kelma ta' Alla. Maħniex f'kuntatt mal-Bibja. Ħafna minna l-insara Kattoliċi maħniex f'kuntatt mal-Bibja u di ma nixbaqat insemmilkom isli taqraw, tifmu jew ma tifmux ma speċjali it-Testament il-ġdid. Imma anke li tisimgħu il-kelma permezz ta' nies ta' Alla.
predikaturi midluka bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Nies li meta nisimgħuhom għandhom in-nar ġewwa fihom li Alla jagħtihomna bħala don f'ħajjitna biex aħna nieħdu minn dak in-nar tagħhom. Din hija xi ħaġa li hija ħafna importanti. In-nar ma jaqbadx mix-xejn. Imma hemm persuni li Alla jagħtihomna f'rigal minn żmien għal ieħor hekk jiġi f'moħħi kemm nies li semgħu l Don George jipritka f'Malta tħeġġu għaliex għax kien hemm in-nar fih. Sibu predikaturi bin-nar tal-Ispirtu Santu ġewwa fihom. Fil-Bibja insibu żewġ momenti meta l-poplu ta' Alla kien biex ngħidu hekk biret jew żvija li żewġ profeti allura nies midluka bl-Ispirtu Santu tkellmu bil-qawwa tal-Ispirtu iċċelenġjaw b'mod radikali l-poplu ta' Alla biex jerġa' biex ngħidu hekk jikseb dan in-nar. L-ewwel wieħed huwa l-profeta Elija. Fl-ewwel ktieb ta' Slaten, kapitlu 18 vers 21, insibu l-Elija hekk. Elija resaq lejn il-poplu kollu qalilhom: kemm se ddumu titlajjaw min-naħa l-oħra? Jekk il-mulej Alla morru warajh, inkolla morru wara Baal li kien Alla fals, jekk kienu hu. Il-poplu ma rafx jwieġeb. Imma l-poplu ma rafx jwieġeb quddiem dan ġifieri ma baqax biret. Ġifieri hemm xi ħaġa, din il-kelma laqtitu, qed jaħseb, qed jirrifletti. Imma Elija iċċelenġja l-poplu b'mod ċar: kemm se ddumu titlajjaw min-naħa l-oħra? Alla xi drabi qed bagħtilna profeti b'kelma radikali fil-ħajja tagħna. Jekk il-mulej Alla morru warajh, inkella morru wara Baal jekk hu. Ġabhom daħrhom mal-ħajt biex jieħdu deċiżjoni. Ma jibqgħu siqlem u siqlaw. L-istess Ġoswe, eżissijaj, illi jieħu it-tmexxija biex ngħidu hekk tal-poplu ludi wara il-mewt ta' Mosè. Fil-ktieb ta' Ġoswe kapitlu 24, vrus 14 u 15, insibu li Ġoswe jgħid il-poplu dal-kliem: għalhekk issa ibżgħu mill-mulej u waħduh bir-reqqa u l-fedeltà. Warbu l-allat li missirietkom dow li hemm mixmara u fl-Eġittu u waqdu lill-mulej. U jekk ma jogħġobkomx taqdu l-mulej, għażlu llum lil min tridu taqdu. Jekk hux l-allat li kun jaqdu missirietkom li hemm mixmara jew l-allat tal-amurin li fartom qegħdin tagħmlu. Imma jien u dari naqdu l-mulej. Araħ Ġeżu għal darb'oħra ipoġġi l-poplu quddiem għażla radikali. Ma tistax tibqa' sejrek. Jew se taqdi l-allat folozz, jew tkun radikali taqta' l-alla veru. Li taqdi l-alla l-ħaj, li timxi fil-verità. Illum irridu ngħidu isma' jew radikalment ħa timxi wara Ġesu, jew le, iddeċidi se tagħmel. Imma l-bruda li tħallik siqlem u siqlaw, kif tkellimna fil-katekeżijiet ta' qabel, irid jiġi mument li taffaċċja lilek innifsek. U ħafna drabi din mhux ħa tagħmilha int miegħek innifsek, imma tagħmilha jew permezz tal-kelma ta' Alla li ċanfrek, li ġibek f'sensik jew permezz ta' persuni li Alla jbatlek f'ħajtek, jew ċirkostanzi li jkunu din il-kelma profetika taħt il-qawwa tal-Ispirtu li lilek tpoġġik quddiem il-verità u tpoġġik biex tagħmel għażla. Dan il-mument, issa, f'dal-ħin, din il-kelma tmissel qalbek u l-ħajja tiegħek. Int ma tistax tibqa' siqlem u siqlaw, trid tieħu deċiżjoni. U meta l-mulej poġġina f'daw iċ-ċirkustanzi, u meta Alla fil-ħnina tiegħu jibatilna l-profeti tiegħu ikellmuna, eżistija ma websux rasna. Hija ħnina tal-Alla li jibatilna l-profeti. Fil-Bibja huwa kastik minn Alla meta ċaħadna mill-profeti tiegħu tafux. Meta ma jkunniex min ipoġġina kif aħna quddiem Alla. Ħbib tiegħi, aħna ngħixu ħafna f'kultura u soċjetà u anke rridu nibnu knisja jak xi drabi. Illi ġelna nħossuna komdi basta niftehmu bejnietna l-bnedmin. Eżisti, il-profeti ma jpoġġinix quddiem il-bniedem, il-profeta jpoġġina quddiem Alla. Kif aħna quddiem Alla, ħaġa li n-nies ma rridux jisimgħuha. Għax aħna rridu nagħmlu nfusna l-lat. Allura rridu naraw kif nidru aħna ma' nfusna jew mas-soċjetà, jew ma' min aħna nistmaw, jew ma' min aħna nammiraw, jew mal-politiċi tagħna, jew ma nafx ma' min. Ma mhux kif aħna quddiem Alla, aħna rridu ngħixu l-gidba. Aħna rridu ngħixu l-gidba. Imma l-profeti poġġuna fil-verità. Akkost li aħna noqtluhom ħafna mill-profeti ġew maqtula. Eżisti. Noqtluhom billi ndaħluhom fis-silenzju. Noqtluhom billi ngħidulhom dak kif taħsibha int, noqtluhom billi tgħidulhom tindaħalx l-affarijiet tiegħi.
Eżisti, meta Alla fil-ħninat tiegħu jibatilna l-profeti li jsiru xewka lina u aħna nirdu noqtluhom fil-ħajja personali tagħna, fil-ħajja tas-soċjetà u xi drabi anke fil-ħajja tal-Knisja. Jekk Alla jibatlek profeta li qed ikellmek ċaru tont fisem Alla li qed ikun xewka lik, dik hija ħaniena ta' Alla għax iħobbok, mhux biex iħossok guilty, ma biex jeħelsek. It-tieni ħaġa nixtieq nipproponilkom eżistijaj biex noħorġu mill-bruda spiritwali hija li nkunu meħtla tal-qaddisin. Ismaw ftit littra lil Lut kapitlu 12 vers 1 xejdilna. La darba aħna wkoll għandna madwarna sħaba kbira ta' xhieda jew nwarbu minna kull xkil u kull dnub li ma rajf ixkilna. X'inhija mela qed jgħid isma' biex inwarbu minna kull dnub kull xkiel li fixkinna. Bila fil-kastana l-bruda spirituali. X'qed jgħid? La darba għandna madwarna sħaba kbira ta' xhieda. U x'kienet din l-sħaba kbira ta' xhieda li tra lil Lut qed irreferi għaliha? Hija l-lista tal-qaddisin jekk nista' nsejħilhom hekk il-heroes tal-fidi tat-Testament il-Qadim. Fl-ittra lil Lut kapitlu 11 għandna lista sħiħa ta' nies li jgħixu l-fidi tagħhom mod radikali. Issa dan l-awtur qed jgħid lin-nies ta' żmienu, isma' meta intom tħarsu lejn dawn in-nies li jgħixu l-fidi b'mod eroika. Ejjew daw ikunu ta' tħeġġiġa, ta' aspirazzjoni għalina biex issa li mislinna li ngħixu l-fidi b'mod eroika, ir-radikalità tal-fidi, inħarsu lihom biex jispirawna. Forsi mhux dan l-iskop li l-Knisja tiddikjara u tikkanonizza l-qaddisin? Il-qaddisin fil-ħajja tagħna, il-Kattoliċi għandhom żewġ roles. One huma interċessjoni jitolbu għalina u tu huma ispirazzjoni għalina. Jispirawna kif aħna ngħixu. Nippreferi l-kelma ispirazzjoni milli imitazzjoni. Qaddisin mhux hemm tant biex nimitawhom għax kull qaddis huwa uniku, kull bniedem huwa uniku, imma qegħdin biex jispirawna. Jispirawna li nistgħu ngħixu l-Vanġelu, r-radikalità tal-Vanġelu. Il-qaddisin ma kinux nies medjokri. Setu għaddew minn parti medjokra fil-ħajja tagħhom, setu għaddew mill-bruda fil-ħajja tagħhom bħal maddit pereżempju Santa Teresa d'Avila għadha 20 sena fil-kunvent sakemm kellha l-mulej tal-grazzja li tgħix iktar b'mod radikali il-ħajja tagħha mbagħad saret dak li ġifieri iva ma naqtawx qalbna. Qaddisin ma kinux qaddisin minn dejjem. Però kemm għandna bżonn ikunu meħla tal-qaddisin eżisti. Għaliex il-qaddisin juruna l-istandards veru meta aħna nħarsu lejn il-Knisja kif inhi issa, meta nħarsu lejn l-insara kif huma issa, fil-maġġoranza forsi ma jispirawniex u nitkaxkru mal-kurrent anka fil-Knisja, imma in-normalità ta' xiġifieri tkun nisrani u mal-qaddisin. Aħna narawha jibsa jew narawha s-seġerati jew narawha fissazzjoni, għaliex ma rridux nammettu li aħna birda, jew komdi fil-bruda tagħna, ngħidu ma rridux nisseġeraw dawn ħafna l-iskużi li ġew semmejt qabel. Però sisti jekk tridu titħeġġu aqraw xi ħajja ta' qaddis. Kif tażlu ħajja ta' qaddis? Number 1 itolbu Ġesu jibatulkom hu. Mhuwiex aħna li nażlu l-qaddisin huma l-qaddisin li jażlu lilna. Qaddisin huma rigal tal f'ħajjitna. Itlob il-mulejek ipoġġilek xi qaddis f'qalbek, ilaqek ma' qaddis, diversi modi għandu l-modi tiegħu. Però ħeġġiġkom ħafna wara li titolbu araw li taqraw xi ħajja ta' qaddis. Qaddis li forsi tistgħu tidentifikaw miegħu jorqodkom, imma li verament jispirakom biex niċċaqalqu. Eżisti u noħorġu mill-bruda spiritwali li aħna faċilment neħtlu ħafna u ħafna fiha. Il-qaddisin fihom naraw il-ħidma ta' Alla. Il-qaddisin mhumiex qaddisin għal dak li għamlu huma, imma għal dak li Alla għamel fihom huma ikkollaboraw miegħu. ċara di? Il-qaddisin mhumiex qaddisin għal dak li għamlu huma, imma għal dak li Alla għamel fihom mela l-grazzja, l-Ispirtu Santu, huma ikkollaboraw miegħu, ħadmu id fit miegħu. U l-istess Spiritu Santu li ħadem fil-qaddisin, li ħadem San Franġis, Santa Clara, San Giorgio Preka, Leopoldo Mandic, Marco Daviano, L-Kurattars, Teresa dal-Bambin Ġesu, Santa Faustina, Madre Teresa, Giovanni Paoluttini, l-istess Spiritu Santu li ħadem fihom huwa l-istess wieħed li rċevejt int fil-Mammudija u fil-Krisma. Mhux differenti, mhux inqas, mhux iktar. Hija l-kollaborazzjoni tagħna li differenti.
Għaddisin biex ngħidu hekk il-grazzi bażiċi li aħna għandna l-kol, mbagħad jeżistu l-karizmi partikolari li l-Ispiritu Santu ma jtinix l-istess karizmi, ma l-karizmi qegħdin hemm biex aħna nibnu l-Knisja. Ma l-Ispiritu Santu jagħtina l-kol kemm aħna l-istess grazzi bażiċi, ħansejħulhom hekk biex niftehmu, il-grazzi santifikanti, rridu jkunu iktar speċifiċi, jagħtuna l-kol l-istess biex nitazzu. Allura fil-qaddisin jispirawna kif aħna nistgħu nikkolaboraw aħjar mal-ħidma tagħna ma' dan in-nar li Alla ġie qabbad. It-tielet ħaġa li nipproponilkom eżistijej f'din il-mixja sabiex fil-verità nitħeġġu nimtlew mill-ġdid bin-nar, noħorġu mill-bruda, hija li tagħmlu novena, speċifikament 9 ijiem. Issa n-numru mhux importanti li jkun hemm xi ħaġa konsistenti, titlob mod konsistenti. Novena lill ispirtu Santu mal-Madonna. Kif kien Pentekoste oriġinali. Atti kapitlu 1 vers 14 jgħidilna u l-kol qalb waħda kien jitolbu flimkien ma' xi nisa u ma' Marija Ġesu. Idealment tagħmilha ma' ħadd ieħor. Il-kol qalb waħda kienu jitolbu flimkien. Hekk li nitolbu lill-Ispirtu Santu waħda mill-forum hija l-forum ta' novena lill-Ispirtu Santu. Illi inti konstantament 9 ijiem titlob l-Ispirtu Santu jiġi iħeġġek mill-ġdid. Tista' tagħmel novena anke lil Madonna eżisti il-Sultana tal-Apostli, l-Arusa tal-Ispirtu Santu biex titlob għalika li timtela mill-ġdid l-Ispirtu Santu. Il-puntu li qed tidħol fi klima ta' talb, fi spiritu ta' talb iktar intens, dak l-iskop ta' novena. Spiritu ta' talb iktar intens li titlob grazzja partikolari. U l-grazzja tkun li jint timtela bl-Ispiritu tal-Alla toħroġ mill-bruda. Dan tista' tagħmlu, jien semmejt novena 9 ijiem, però jista' jkun irtir ukoll. Tista' ssib mument ta' rtir, tgħid għandi bżonn naqta, għandi bżonn nagħmel xi ħaġa, ħammur irtir. ħammur konferenza, ħammur ximkien fejn jista verament jiena nerġa' nitkebbes dan in-nar. L-lum għal-grazza tal-Alla għandna ħafna possibilità ta' artiri eżistijej. Tista' tkun laqa. Aħna personalment norganizza laqa jew għandi darba fix-xahar li huma momenti fejn tant nies li jkunu birda u jiġu l-hemm u ma jerġgħu jitħeġġu. Għax huma momenti ta' tal profondi u hemmhekk nirċievu tant grazzi. Allora tfittex laqa li tista' inti terġa' tkebbes in-nar fik. Tista' pereżempju tagħmel dawk li jgħidulhom il-Life in the Spirit Seminars, is-seminars tal-ħajja ġdida fl-ispirtu. Naf tant nies li jagħmluhom li hekk it-tiġdid karizmatiku anke fil-Knisja f'Malta jorganizzahom tant drabi għandna tant prayer groups karizmatiċi f'diversi parroċċi u komunitajiet oħrajn. Illi dawn huma esperjenza li ħallew tant frott dawn l-aħħar 40 sena fil-Knisja li l-Papa Franġisku tant qed jitlob anke li jiġu organizzati. U nixtieq inħeġġeġ dawk kollha li qegħdin fit-tiġdid karizmatiku tisseguni tibżawx tkomplu torganizzaw is-seminars tagħtawx qalbkom. Għandna bżonn nies biex jiġġeddu. L-istess li huma l-katekiżijiet eżisti, pereżempju, m'għandi l-ebda propaganda għal xi grupp partikolari, ma l-katekiżijiet tal-mixjen ekumenali naf li kienu diversi, pereżempju persuni. Jew il-moment tal-Mariapoli tal-movement tal-Fokolarini, jew xi pellegrinat xi Prokristi, PPC mal-Legion of Mary, ġest biex nsemmi realtajiet differenti li jimmeħla tagħhom. Jew pereżempju l-Alpha Course fi żminijietna aħna għandna komunità u Malta li torganizza l-Alpha Course li huwa forma anke tal-Life in the Spirit Seminars. Illi jista' jkun moment li jerġa' jħeġġeġ eżisti. Bħal huwa l-Course 7 pereżempju wkoll organizzat mill-komunità tal-Youth Fellowship li wkoll huwa forma tal-Life in the Spirit Seminars. U l-Alpha Course hekk flimkien. Imma jistu kollha jkunu ta' korsijiet li ġedduna. Għaw diversi għaw il-komunitajiet parrokjali, għaw il-ċellil parrokjali, għaw deċem il-komunitajiet eukaristiċi. ħafna ħafna realtajt ġodda ma nixtieqx nesluda l-ħadd, imma ovvjament m'għandix viżjoni sieħa ta' kull ma qed jiġri. Imma nixtieq inħeġġiġkom ħafna illi ssibu xi korsi laqa, moviment, grupp għaqda li tħeġġiġkom.
Ma dan inħeġġeġ ukoll għall-adorazzjoni Ewkaristika. Morru ħin ta' quddiem Ġesu sagramentat. Itolbuh iħeġġiġkom. Ġesu sagramentat qisu bħal burning bush, dik il-siġra taqbad l-li jaqbad li ra Mosè. Jaqbad u ma mhux ikun smat. Imma li l-Mosè jitrasformah, jidaħlu fil-preżenza ta' Alla. L-adorazzjoni Ewkaristika jeżisti. Nsibu ħin immorru quddiem Ġesu sagramentat u nitolbuh mill-qalb li jħeġġeġ il-qalb tagħna. Immorru kuljum. Jeżisti. Aħna għandna l-barka ta' tant kappell f'Malta, kważi f'kull parroċċja hemm l-adorazzjoni Ewkaristika. Xi kappella dedikata apposta. Mur! Ħu deċiżjoni. Il-kelma talla tgħidilna ersqu lejja u jien nersaq lejkom. Draw near to me and I will draw near to you. San Ġakbu, draw near to me and I will draw near to you. Ersaq lejn il-mulej u l-mulej ersaq lejk. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Hemm il-parti tagħna wkoll irridu nagħmlu. Alla jaħdem bil-grazzja tiegħu fina, ma l-grazzja ta' Alla ma taħdimx mingħarna. Alla mhux magician. He doesn't entertain us, eżisti. Importanti ħafna. Ersqu lejn l-adorazzjoni Ewkaristika. Aħna fil-laqgħa Jowandi għandna ħafna ċentru l-Ewkaristija x'naf li hija literalment hija bħal xemx li tagħti l-ħajja lill-bniedem. Ir-raba ħaġa u l-aħħar ħaġa li ħanejt illum darb'oħra naraw ħaġa oħra li tgħinna biex noħorġu mill-bruda spiritwali hija li nkunu f'parti minn komunità imħeġġa. Li nkunu f'ambjent fejn hemm in-nar jaqbad. Jekk jiena biret u nagħmel ma nisbirda, it-tnejn nibirdu, żewġ omja jmexxu xulxin it-tnejn jaqgħu fil-ħofra, jgħidilna l-kelma ta' Mentri bil-maqlub isimgħu litra lil-Lut xtejdilna f'kapitlu 10 minn vrus 23 sa 25. Inżommu sħiħ fl-istqarrija qawwija tat-tama tagħna għax ta' kelmtu dak li għamlilna l-weda. Naraw kif nistgħu nħajru lil xulxin hawnhekk qiegħda, nħajru l xulxin għall-imħabba u għall-imil tajjeb. Ma ninqatawx mill-laqgħat tagħna fl-imkien kif ħatu drawa jagħmlu xi wħud. Għamlu l-qalb il-xulxin għat-tieni darbara. U dan wis aktar għandkom tagħmluh aktar ma taraw li qed joqrob il-jum. Litra l-Lut hawnhekk tħeġġiġna ħafna b'mod radikali ħbib tiegħi. Għandna bżonn inħajru lil xulxin għall-imħabba u għall-imil tajjeb. Għandna bżonn nagħmlu l-qalb il-xulxin, ma ninqatawx mill-laqgħat tagħna. Issa inti m'intix f'komunità li qed taqbad bin-nar tal-Ispirtu Santu, għal biex nista' ngħidlek fittex komunità oħra. Mhux wertet li inti tibqa' f'komunità illi n-nar mhux qed jaqbad. Jekk dik il-komunità tibqa' hija wkoll. Ġifieri jew nagħmlu xi ħaġa flimkien, però ma nistgħux nitilfu aħna. Jien ma sax inkun f'komunità li qed tibret u hija ma tagħmel xejn. Kull komunità tista' tgħaddi miż-żmien mill-bruda u għandna ngħinu xulxin. Imma mbagħad jekk il-komunità ma tagħmel xejn, sorry, sib x'imkien oħra inti fejn hemm in-nar. Ma tistax tibqa' hekk u inti titkaxkar mill-kurrent. Esisti, però kulħadd l-ewwel tgħid jien x'qed nagħmel għal dik il-komunità, mhux il-komunità x'qed tagħmel għalija. Però importanti minna l-oħra li aħna nsibu n-nar. Bibti jiena din ngħidha b'afsa ta' qalb. B'afsa ta' qalb laħanejt. Inweġġa meta nintaqa' ma' nsara Kattoliċi li forsi għax isibu ċerta bruda f'komunità Kattolika jitilqu l-Knisja Kattolika u jmorrulek fi Knisja Evanġelika u Knisja Pentekostali. Li jiena nirrispetta ħafna il-ħuti insar Evanġeliċi u Pentekostali. U maħbib tiegħi u naħdem magħhom ukoll. Imma nweġġa li xi ħadd Kattoliku għandu jitlaq il-milja tal-fid, il-milja tal-verità, il-milja ta' dak li eżatt kif irid il-mulej biex imur għal realtà oħra nisranija fejn m'hemmx il-verità sieħa u dan ngħidu b'ħafna ħabba u rispett lejn kulħadd. Imma ma jidulek jien hemmhekk iltqajt ma' Ġesu, jien hemmhekk bdejt naqra l-Bibja, jien hemmhekk sibt il-fejqan, jien hemmhekk sibt it-tħeġġiġ. Allura sorry, x'hemm ħażin fina l-Kattoliċi, għalfejn dan mhux qed isir ukoll. Eżisti għax hemm affarijiet li huma tajbin. F'daw li jmorru f'knejjes Evanġeliċi Pentekostali, il-verità ngħiduha kif inhi. Ma jfissirx li aħna rridu naqalbu, imma jfisser li aħna rridu nitalmu anke minn dawn iċ-ċirkostanzi. U jista' jkun waħda mir-raġuni għaliex ċerti persuni jitilqu Knisja Kattolika għal knejjes Evanġeliċi Pentekostali, jista' jkun għaliex fina hemm il-bruda.
U f'dawn nsibu l-entużjażmu, ma jfissirx li kull ma jsir hemmhekk huwa tajjeb, ħanamlu ċara wkoll. Però hemm element ta' verità jurdu naffaċċjaw li nafusna fuqu. Ħbibti, is-soluzzjoni mhix li nitilqu l-Knisja Kattolika, imma li nitħeġġu fil-Knisja Kattolika. San Paolo irtratjaw Kolossin il-Tessalonkin, kapitlu 5, vrux 11 u 14 jitek. Għalhekk farġu l-xulxin u ibnu l-xulxin kif qegħdin tagħmlu. Aħna inħeġġukom. Ħuti, biex twidbu l-għazzanin, tamlu l-qalb il-bezzija, tejnu l-dajfa tistabru kulħadd. Ara kemm għandna bżonn komunità illi l-inna issaħħaħna. Ara kemm għandna bżonn komunità li l-inna tibnina u ma tħallinix naqgħu fil-bruda. Kemm għandna responsabilità għal xulxin u dritt nistaqsija. Min huwa saċerdot, min huwa reliġjuż, min huwa raj, min hu lider ta' komunità irid jistaqsi. Jien x'qed nagħmel biex inħaġġeġ il-aħwa, il-membri tal-komunità tiegħi, il-parroċċjani tiegħi. U jekk għandi bżonn jiena nara x'nagħmel jiena stess, skont ir-raj il-merħla. Eżisti, skont ir-raj il-merħla. Raj imħeġġeġ iħeġġeġ komunità. Imma raj biret iberret komunità. Min-naħa l-oħra komunità mħeġġa tħeġġeġ anke r-raj tagħha. Imma jekk ikollok raj biret u komunità birda, ċi vuole. Nitolbu mlejjeħna lina eżisti. Għandna bżonn komunitajiet li huma mħeġġin. U nsibu komunitajiet fil-Knisja, u niprovdu komunitajiet fil-Knisja li huma imħeġġin biex jgħinuna eżisti. Mela, dal-boħra ngħidilkom l-aħħar ħaġa li nista' ngħidilkom qabel x'inhija l-kontemplazzjoni tal-passjoni ta' Ġesu, nitkellem ftit fit-tul fuqha kif aħna nistgħu noħorġu mill-bruda. Illum rajna nistgħu noħorġu mill-bruda billi nisemmu kelma tagħha anke permezz ta' predikaturi li huma profeti fil-ħajja tagħna, billi nkunu meħtla tal-ħajja tal-qaddisin, billi nitolbu, ma speċjali l-Ispirtu Santu lill-Omna Marija, billi nagħmlu rtiri, seminars, korsijiet li jistgħu jħeġġuna u billi nkunu parti minn komunità li hija ħajja fejn hemm in-nar taqbad biex aħna nittieħdu minn dak in-nar. Nagħmlu kuraġġ eżisti ma naqtawx qalbna il-mulej ħaj, juri ħnina magħna u jrid jerġa' jkebbes dan in-nar fil-qlub tagħna.